Felu 3 snin anniversarju minn meta Robert Abela nħatar mexxej tal-Partit Laburista u sussegwentament Prim Ministru ta' Malta kienu diversi persuni li kellhom opinjoni pożittiva dwar it-tmexxija tiegħu. Dan l-istazzjon tkellem ma' persuni li ġejjin minn oqsma differenti tas-soċjetà li analizzaw ir-riżultati ta' tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela. Il-professur dwar l-istudji governattivi u politiċi Godfrey Pirotta elenka il-kuntest li Dr. Abela ħatmun ta' pajjiżna fih. Dak li fl-ewwel ġimgħat ra l-akbar sfida internazzjonali sa mit-tieni gwerra dinjija l-hawn, dik tal-pandemija u aktar tard il-gwerra fl-Ukrajna. Pirotta innota kif minkejja dak kollu li affaċċjat u għadha qed taffaċċja d-dinja kollha pajjiżna baqa' jgawdi minn stabbiltà. Il-test ta' Dr. Robert Abela huwa x'għamel f'dan il-kuntest. U dan il-kuntest nafu għax inħossu bidejna li żamm l-ekonomija għaddejja, żamm in-nies b'livell ta' għixin tajjeb u dan huwa importanti. Ta' fema simili kien id-deputat dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija, il-Management u l-Accountancy, il-professur Philip von Brokdorf. Von Brokdorf sqar li lilin mill-istabilità ekonomika għalkemm importanti ferm pajjiżna gawda wkoll minn stabilità soċjali. Dan f'kuntest li l-pandemija tal-COVID-19 ġabet pressjonijiet kbar fuq il-mod ta' kif is-soċjetà tiffunzjona. L-isfida tal-pandemija ovvjament setgħet kellha konsegwenza korroħ fuq pajjiżna, mhux biss ekonomiċi imma kif ukoll soċjali. U dak ovvjament ġie affrontat permezz ta' deċiżjonijiet illi sarfu mbagħad miżuri konkreti. Irid ngħid ukoll illi bħala Prim Ministru naħseb ukoll sema ħafna mill-pariri li taw il-Partit Soċjali. Il-professur von Brokdorf innota wkoll kif dan kollu wassal biex ittieħdu deċiżjonijiet importanti li sarfu f'miżuri f'waqthom u li kienu mill-aktar effettivi wara li kienu xprunati mill-opinjoni tal-imsieħba soċjali. Lilin mill-isfidi internazzjonali, pajjiżna implementa riformi importanti ferm biex indirizza sfidi oħrajn fosthom dawk marbuta mal-governanza tajba. L-opinjonista politiku Joseph Herbert tkellem dwar dan fejn ma naqasx milli nnota il-mod ta' kif pajjiżna ħareġ mill-lista l-griża tal-FATF f'qasir żmien. Dan b'riżultat tal-implementazzjoni effettiva ta' diversi riformi fil-liġijiet finanzjarji ta' pajjiżna. Bissa ħarraw ir-riformi l-ewwel ħriġna mill-lista l-griża tal-FATF kif semmejna fi żmien veru qasir, ikkumparat ma' drabi oħra, ma' pajjiżi oħra li kienu fl-istess sitwazzjoni. Din il-ħidma ma waqfitx hawnhekk, kif f'aspetti oħra tal-politika lokali, il-Gvern immexxi minn Robert Abela kompla jindirizza aspetti differenti fil-waqt li ħares il-qudiem. Is-settur ambjentali huwa xhieda ta' dan b'investiment massiġġ propost fil-kampanja Malta flimkien ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin favur aktar investiment fi spazju ħodor madwar pajjiżna. Dwar dan, ix-xjentista li tispeċjalizza fil-qasam ambjentali Bernice Farrugia irrimarkat kif din il-ħidma qed tissarraf fi xieren ta' spazju ħodor li qegħdin jinbtu fil-qalba tal-ibliet u l-irħula madwar pajjiżna. Ġifieri qed naraw spazju ħodor illi qed jingħataw lill-familji mhux biss ta' rikreazzjoni imma anke biex titjieb il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Fuq kollox qegħdin naraw il-ħidma ta' dan il-Gvern illi qed jara bl-aktar mod sostenibbli illi jifrex proġetti ambjentali fil-lokalitajiet tagħna. Fuq aspett personali, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna li ħadem ukoll mill-qrib tal-Prim Ministru Abela fil-Grupp Parlamentari Laburista tkellem dwar il-karatteristiċi umani ta' Dr. Abela fit-tmexxija tiegħu. Il-Prim Ministru dejjem ikun hemmhekk biex jiżimek u biex janalizza dak li tkun qed tgħidlu, ġifieri mhux xi ħaġa li tgħidlu xi ħaġa u jibqa' għaddej imma fil-verità sa kelma jiżimek u xi ħaġa minn din il-ħaġa ħarġu anki diversi numru ta' inizjattivi. Scicluna jkompli jgħid kif din l-attitudini li tirrifletti r-ruħ soċjali tal-Gvern waslet biex għal sena wara sena ingħataw żidiet fil-pensjonijiet, ġew indirizzati l-inġustizzji tal-passat u ħafna aktar miżuri soċjali li jpoġġu lil Maltin u l-Awċin u l-kwalità tal-ħajja fiċ-ċentru tal-politika ta' dan il-Gvern.